Jum tassew speċjali għal 12 persuna li temmew b'suċċess il-programm ta' riabilitazzjoni tal-Caritas kontra l-abbuż tad-droga. Iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni li oriġinarjament kienet skedata għas-26 ta' Ġunju ħadet xejra differenti minn dik tas-soltu fejn normalment ikun hemm ma' 600 persuna preżenti. Iżda li din is-sena minħabba l-pandemija saret fuq skala ferm iżgħar u kienet iċċelebrata il-barra mill-komunità ta' San Blas. Jum li għal dawn il-persuni ifisser it-tmiem ta' vjaġġ, iżda wkoll il-bidu ta' vjaġġ ieħor, kif spjega Anthony Gatt, id-direttur ta' Caritas Malta. Persuna tkun waslet għal gradwazzjoni tkun għamlet vjaġġ minn tal-inqas ta' sena u nofs. Vjaġġ li jkollu ħafna tbatija, ħafna sfidi, però anke mumenti ta' ferħ. U l-jum il-gradwazzjoni hija l-qofol ta' dak il-ferħ. Però fl-istess ħin dan ma jfissirx li l-persuna trid tieqaf taħdem, anzi ħafna mill-residenti jgħidulna li mal-gradwazzjoni jibda l-programm ta' veru, l-programm tal-ħajja u jibdew ukoll l-isfidi li inti taffaċċja meta tkun hemm minn barra. Id-direttur tal-Caritas ħeġġeġ lil gradwati l-ġodda biex jibqgħu f'kuntatt permezz ta' dar Charles Micheli fejn hemm se jsibu dak li jkollhom bżonn meta jiltaqgħu mal-isfidi li semma. Il-koordinatur tas servizzi terapeutiċi Joshua Aquilina minnaħa tiegħu qal li jum bħal dan ifisser il-qofol tax-xogħol tal-Caritas u jum ta' ferħ kbir. Hija ġurnata li aħna nifirħu bil-kbir magħhom u niċċelebraw is-suċċess tagħhom u l-integrazzjoni tagħhom lura fis-soċjetà. Il-gradwati kienu 11 ir-raġel u mara, fosthom żewġ persuni mill-Prison Inmates Programme.